Għaddej ġmielu x-xogħol fuq trasformazzjoni tal-infrastruttura ta' drenaġġ fuq iż-Żurrieq fejn b'investiment ta' 3 miljun euro mill-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma għall-ewwel darba din iż-żona se tkun magħquda man-Netwerk Nazzjonali ta' Drenaġġ. Waqt żjara fuq il-għand tax-xogħol mill-Ministru għall-Ambjent u l-Enerġija Mirjam Dalli u l-Kap Eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma Karl Cilja u membri tal-Kunsill Lokali tal-Qrendi ġie diskuss il-progress li qed isir fuq dan il-proġett. Il-Ministru ddiskrivit dan il-proġett bħala eżempju ċar ta' kif l-investiment fl-infrastruttura ttejjeb indirettament il-kwalità tal-ħajja tan-nies u jipproteġi l-ambjent. Proġett maġġuri fuq iż-Żurrieq fejn għall-ewwel darba qegħdin ngħaddu s-sistema ta' drenaġġ u kif għaddejjin ix-xogħlijiet qed tiġi mgħoddija wkoll is-sistema tal-ilma. Huwa proġett li joħloq ċertu inkonvenjent imma dejjem b'ritmu maġġel għax irridu li dan il-proġett ikun lest qabel jibda is-sajf meta naf li wiet iż-Żurrieq ikun infittex minn ħafna u ħafna Maltin u anke turisti. Il-qalba tal-proġett fejn hemm ir-Rising Main il-ġdid wasal biex jitlesta u se jkun qed jippompja drenaġġ minn wiet iż-Żurrieq lejn iż-Żurrieq permezz ta' żewġ pumping stations. Fl-istess ħin ix-xogħlijiet fuq il-Gravity Main li jinvolvi l-konnessjoni ta' djar u toroq biex id-drenaġġ imur lejn l-ewwel pumping station jinsab avvanzat ukoll. Dan il-proġett jifforma parti minn sforz nazzjonali biex jittejbu s-sistemi ta' drenaġġ f'pajjiżna, jitnaqsu r-riski ta' tneġġis u jiġi żgurat li l-komunitajiet kollha jibbenefikaw minn servizzi affidabbli u favur l-ambjent. Il-Kap Eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma Karl Cilja spjega l-istadju li jmiss ta' dan il-proġett. L-istadju li jmiss hija li jibda tħaffir fuq it-tieni pumping station man-naħa ta' fuq ta' wiet iż-Żurrieq. Tajjeb ukoll li ngħidu li l-kejbit tal-elettriku huwa mgħoddijin kollha kompletament ukoll biex fit-totalità tiegħu naraw li l-proġett ikun lest sa qabel is-sajf li ġej għall-benefiċċju l-ġid tal-komunità ta' wiet iż-Żurrieq.